Bilan li jinħoloq spazju miftuħ u mħaddar fil-Ħamrun, il-Ministeru għall-Ambjent flimkien mal-Ministeru għall-Edukazzjoni, il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun u Ambjent Malta ħabru proġett b'investiment ta' madwar 100,000 euro li bih il-bejt tal-Iskola Sekondarja tal-Kulleġġ San George Preka fil-Ħamrun, magħruf bħala l-Liċeo, se jitħaddar biġnien. Bekk dan l-ispazju fil-qalba tal-bini se joffri spazju aħdar għall-istudenti imma wkoll għall-komunità, kif il-pjan u li jkun miftuħ għall-pubbliku. Fil-konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbar dan il-proġett, il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera spjega kif dan il-ġnien imur id fit ma' proġetti oħra ta' tħaddir urban fosthom fil-lokalitajiet, f'parks industrijali u fit-toroq. Spjega kif dan il-proġett se jara l-bejt tal-iskola jiġi estis u rranġat bilan li jitlesta sal-aħħar tas-sena. Qal li lilin minn dan qiegħed jitlaqqa kumitat magħmul minn membri mill-Awtorità tal-Ippjanar, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, il-Ministeru għall-Ambjent, id-Din tal-Fakultà tal-Arkitettura u esperti oħra. Dan biex jissaħħaħ ir-rwol tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi sabiex din ma tibqax biss tagħti pariri imma tkun tista' timponi kundizzjonijiet ambjentali. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Ħamrun Christian Sammut qal li bħala kunsill kontinwament jaħdmu biex il-Ħamruniżi ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar. U għaldaqstant laqa dan il-proġett. Open space li aħna bħala kunsill nixtiequ hawnhekk naraw tfal jilagħbu, il-ġenituri hawnhekk ukoll magħhom u anke l-anzjani post għall-kwiet hawnhekk fejn jistgħu jistieħu ftit. Huwa post interessanti ħafna għaliex huwa post li għandek ukoll view tajba u tinqata' wkoll mill-traffiku u l-karozzi nsibu ġewwa l-Ħamrun kuljum. Spjega li dan il-proġett ikompli ma' dak ta' tħaddir fil-komunità li sar b'fondi mill-Gvern ta' 30,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.